L-inflazzjoni qed tkun teddida serja s-sostenibilità tal-industrija tal-catering u l-istabbilimenti tal-ikel. Dan ħareġ ċar minn survey li sar bejn Jannar u Mejju ta' din is-sena mill-LACE, l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering, li tirrappreżenta s-settur tar-ristoranti f'pajjiżna. L-istħarriġ tal-LACE juri li 3/4 tal-istabbilimenti huma nkwetati dwar il-prezzijiet tal-istoks tal-ikel. Fil-fatt, 76% wieġbu li żieda fil-prezzijiet tal-ikel qed tkun teddida kbira għas-sostenibilità tas-settur. Apparti minn hekk, 41% qalu li teżisti wkoll il-problema relatata mal-banek u problemi oħra marbuta ma' burokrazija. Dan fil-waqt li għada reali l-isfida kbira tar-riżorsi umani. L-istess survey janalizza wkoll is-sitwazzjoni preżenti tas-settur tal-catering u ristoranti wara li tneħħew restrizzjonijiet marbuta mal-COVID-19. Fil-fatt l-istħarriġ qabbel id-domanda li qed ikun hemm għas-servizzi tar-ristoranti ma' kif kienet is-sitwazzjoni fl-2019 qabel faqqet il-pandemija. Dawk illi wieġbu s-survey qalu li jħossuhom li jinsabu fl-istess ilma jew ftitar minn 3 snin ilu. Fil-fatt 71% ta' dawk li wieġbu qalu li l-bejħ tagħhom kważi mar lura għal livelli ta' qabel il-COVID.